Waqt laqa' mal-Kamra tal-Ispiżjara, il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech iddiskuta diversi temi ta' importanza fil-qasam tas-saħħa b'mod speċjali b'rabta mal-pandemija COVID-19. Bernard Grech qal li rridu nirrikonoxxu l-ħidma kbira u d-dedikazzjoni tal-professjonisti fil-kura medika kemm fil-komunità u anke fl-isptarijiet. U qal illi grazzi għal dawn il-frontliners inkluż l-Ispiżjara, il-pajjiż qed jirnexxi lu jaffaċċja l-pandemija b'kuraġġ u b'sagrifiċċji fi żmien tant diffiċli. Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fakkar kif il-Partit Nazzjonalista waqqaf action team li qed jaħdem speċifikament fuq is-sitwazzjoni tal-pandemija, team li qed ikollu laqgħat regolari mal-stakeholders kollha. Din kienet waħda mill-ewwel inizjattivi li ħa Bernard Grech wara li ġie elett kap tal-partit. Fil-fatt fin-nuqqas ta' strateġija u pjan mill-Gvern, ix-xar li għadda l-Partit Nazzjonalista waqqaf dan it-tim ta' azzjoni biex jiltaqa' mal-korpi kostitwiti u assoċjazzjonijiet oħrajn fil-ġlieda kontra l-isfidi li ġabet magħha l-pandemija tal-coronavirus. It-tim ta' azzjoni inkludi lid-deputati Claudio Grech, Claudette Buttigieg, Clyde Puli, Stephen Spiteri u Maria Deguara.